Wara taqtih il-qalb min ħabba l-maltemp min kejja xaħalbit taċċita it-tella il-karnival fil-ħamrun, festa mill-isbaħ ta' kuluri u mużika. Mijiet ta' persuni nġabru għall-sfilata li saret il-ħadd fil-għodu, sfilata li kienet saħansitra akbar minn tas-sena l-oħra. Dan mhux biss għax il-karnival tal-ħamrun dejjem qed isir aktar popolari, iżda li x'in-nies b'mod partikolari tfal kienu għaċċana biex jiċċelebraw il-karnival. Dan il-jum huwa meqjus fost il-ħamruniżi bħala wieħed li għaqa titlet banet flimkien, dan hekk kif idoqqu n-noti mużikali flimkien waqt li jinsew id-differenzi ta' bejnietom. Magħhom inaqdet ukoll il-banda Big Friends Google Music immexxija minn Xavier Spiteri. Steel percussions, steel percussions sobra s-instrument, banda movimentata kif tarid koreografija żeffina, strumenti innovativi, kostumi, allegrija. Il-karnival tal-ħamrun jara wkoll numru ta' karrijiet il-ġmil tagħhom. Huma karrijiet satiriċi u hemm ġiex karrijiet ikkummissjonati bla sekka u r-re tal-karnival. Ir-re tal-karnival li din is-sena huwa fuq il-Valletta 18, infatti kien karnival sar Ġan de la Vallette. U laqgħet nitkellmu fuq il-karrijiet satiriċi wieħed ma jistax ma jsemmix il-karru partikolari marbut mas-satira politika li l-moħħ warajh kien hemm Charles Briffa u li fuq u fost oħrajn insibu lil Mart il-Prim Ministru Michel Muscat. Ħsibt illi se jieħdu għalihom, però l-attendenza tagħhom tant kienet hekk xi ħaġa spontanja, ħadu pjaċir ħafna li preżentajna l-karattur tagħhom fuq il-karru li jien ma stennejtix li se jieħdu pjaċir daqshekk. Bdejt nibża, ċertu mumenti bdejt nibża ttara jieħdu għalihom. Il-karriet li kienem fil-ħamrun umbat għabdu triqitom lejn il-Belt Valletta biex wara nofsinhar it-tellu l-attivitajiet tal-karnival fil-Belt Kapitali.